Ingħata bidu għal proġett ta' restawr ta' 3 faċċati tal-Kunvent ta' Santa Margherita f'Bormla li se jinkludi wkoll il-faċċata prinċipali tal-Knisja u l-Kunvent. Dan il-proġett qed isir b'investiment aktar minn 330,000 euro u mistenni jkun lest sa Lulju li ġej. Dawn id-dettalji tħabbru f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Wirt Nazzjonali u l-Arti Owen Bonnici u s-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Ellison Zerafa Ċivelli. Il-Ministru Bonnici qal dan il-proġett ta' restawru huwa pass importanti biex nipproteġu u nippreservaw il-wirt storiku tagħna l-ġenerazzjonijiet futuri. Qed naraw din il-proprjetà dan il-wirt storiku li qed jiġi restawrat għall-ewwel darba fl-istorja tiegħu ta' 300 sena. Immaġinaw ftit qatt qabel illum ma sar restawr fuq dan l-as patrimonjali mill-isbaħ u li jidentifika tant tajjeb il-belt kospikwa, il-belt ta' Bormla. Aħna kommessi li nkomplu ninvestu f'Bormla u fl-irħula kollha u fil-bliet kollha tal-Kottonela dawn huma investimenti tajbin li jkomplu jivvalorizzaw iż-sbuħija li hawn f'din iż-żona. Is-Segretarju Parlamentari Zerafa Ċivelli faħret il-ħidma li qed titwettaq fuq dan il-proġett mid-Direttorat tar-Restawru l-Fondazzjoni Kottonera. L-istorja ta' dan il-kunvent f'Bormla huwa parti importanti mill-wirt kulturali tal-Kottonera. Għaldaqstant huwa ta' sodisfazzjon għalija li nara l-proposta tal-Kunsill Lokali ta' Bormla flimkien mal-Fondazzjoni Kottonera issir realtà sabiex ġenerazzjonijiet futuri ikomplu igawdu minn dan il-wirt li għandu pajjiżna u wkoll dan il-post jerġa' jieħu l-ħajja li jixraqlu. Ix-xogħlijiet kollha mill-istadju tad-dokumentazzjoni tas-sit sas-sottomissjoni tal-applikazzjoni għal permess mal-Awtorità tal-Ippjanar u l-ħruġ u loti tal-kuntratt tat-tender ġew imwettqa mid-Dipartiment tar-Restawr u l-Konservazzjoni. Ix-xogħlijiet ta' restawr fuq il-post qed jitwettqu minn kuntrattur privat li sottometta l-offerta rebbieħa u se jsiru taħt id-direzzjoni u s-supervizjoni tad-Dipartiment tar-Restawr u l-Konservazzjoni. Preżenti għal din iż-żjara kien hemm iċ-Chairperson tal-Fondazzjoni Kottonera Joe Mizzi u s-Sindku ta' Bormla Marco Aġus u membri tal-Kunsill Lokali ta' Bormla.